Is-7 ta' Ġunju ifakkar ir-rewwixti li kienu seħħew fl-1919, rewwixti li ma kinux ġraw f'iżolament imma li kienu riżultat ta' frustrazzjoni li kienet inbniet tant snin qabel. Matul il-perjodu tal-ħakma tal-Imperu Brittaniku sa mill-bidu tal-1800, l-ekonomija ta' Malta fjorixxiet jew ħadet tiżbita skont kemm il-Brittaniċi investew fil-proġetti militari f'Malta. Is-7 Ġunju jfakkar il-ġurnata li fiha l-poplu Malti rivella kontra l-ħakma tal-Imperu Brittaniku li wassal għal rewwixta fil-Belt Valletta, meta l-Maltin niżlu fit-toroq biex jipprotestaw kontra l-għoli tal-ħajja, il-faqar u n-nuqqas ta' rappreżentanza politika taħt il-ħakma tal-Ingliżi. Is-sitwazzjoni kienet eskalat meta truppi Ingliżi fetħu n-nar fuq il-folla u 4 persuni tilfu ħajjithom. Din il-ġurnata għalhekk tissimbolizza l-bidu ta' triq li waslet għal Malta indipendenti u demokratika b'identità unika u li waslet għal Kostituzzjoni tal-1921 li tat lil Malta forma ta' gvern autonomu. Ta' kull sena Malta tfakkar il-vittmi u s-sinifikat storiku ta' din il-festa. Fil-fatt fid-9 ta' filgħodu fiċ-ċimiterju tal-Addolorata Fraħal Ġdid l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia, flimkien ma' Chairperson tal-Kumitat Festi Nazzjonali u rappreżentant tal-familja tal-vittmi edu kuruni tal-fjuri fuq il-qabar tal-vittmi tas-7 Ġunju. Carmelo Abela, Manuela Tart, Giuseppe Bajjada u Enzo Dajer. Għalkemm diversi storiċi insistu li l-vittmi kienu propjament 6. Għaliex ma' dawn kien hemm ukoll Ċikku Darmanin u Toni Karwana li mietu aktar tard b'riżultat tal-irvellijiet. Fl-10 ta' filgħodu imbagħad il-President ta' Malta Miriam Spiteri Dabbono akkumpanjata minn Chairperson tal-Kumitat Festi Nazzjonali u s-Sindku tal-Belt Edu Kuruni fuq il-monument tas-7 Ġunju fil-Belt Valletta.